Senjuri, nselmilkom u nilqakom ġdid tal-programm ieħor qribna, nirringrazzjakom l-ewwel tal-li żommu l-appuntament tagħkom magħna mit-tnejn sal-ġimgħa ftit qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon aħna nippruvaw nżommukom aġġornati b'dak kollu li jkun qiegħed iseħħ madwarna naturalment dejjem doża politika. Ma nistgħux ma nitkellmux u ma nagħmlux referenza issa r-reżenja tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, il-kap nazzjonalista illi ħabbar ir-reżenja tiegħu aktar kmieni matul din il-ġimgħa u naturalment wieħed issa kif seta' jsegwi anke l-bieraħ filgħaxija l-erba' filgħaxija tlaqqa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista sabiex ikun jista' jinforma, jiddialoga u anke jikkomunika kif ser ikun qiegħed jieħu il-proċess sabiex jinħatar kap ġdid il-kap suċċessur ta' Bernard Grech. Tajb wieħed jirrimarka wkoll li mill-2013 hawn ġifieri minn mindu kien hemm l-eks kap nazzjonalista Lawrence Gonzi sal-kap ġdid li issa qegħdin naturalment nistennew il-ħatra tiegħu wara li jieħu l-ħajja dan il-proċess li tkellmu dwaru l-bieraħ fl-Eżekuttiv, dan se jkun il-ħames kap nazzjonalista minn Lawrence Gonzi li hawn ġifieri mill-2013 hawn. Naturalment diġà anke bdejna naraw diversi kummenti fuq il-medja soċjali u anke diversi forum oħra fejn wieħed seta' jsegwi wkoll diversi fazzjonijiet uħud li diġà qed jażlu lil min jixtiequ bħala l-kap suċċessur ta' Bernard Grech. Stajna nsegwu li d-individwi diġà rrimarkaw li hemm persuna waħda li xi fits all the purposes li wieħed qiegħed jirrikjedi u anke xi ticks all the boxes, qed nirreferi għall President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, qed nirreferi wkoll għal kandidati li forsi kienu msemmijin iżda mbagħad għażlu li ma jikkontestawx għal din l-elezzjoni. Markent Nisammut Beppe Fenekadami għamela ċara wkoll li Roberta Metsola għandha tkun il-kandidata li tikkontesta u l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Però iżjed milli hekk illum xtaqt niffokaw fuq il-mod ta' kif tneħħa Bernard Grech, ta' kif irreżenja Bernard Grech minn kap nazzjonalista. Tajb illi wieħed jirrimarka wkoll li jien semmejt il-Lawrence Gonzi wara ħġi Simon Busuttil wara ħġi Adrian Delija wara Adrian Delija Bernard Grech. Il-kol kemm aħna nafu u ma ninsewx kif kien tneħħa Adrian Delija, letteralment tqaċċat minkejja li kellu l-fiduċja tat-tesserat l-istess partit li tant jitpriedka fuq ir-rule of law salta ta' dritt kien l-istess partit li qaċċat lil Adrian Delija wara li ġab il-maġġoranza tal-voti mit-tesserati sabiex ikun jista' jmexxi l-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech forsi kien imwiegħed li ser ikun qiegħed immexxi b'mod differenti, iżda kif wieħed seta' jara hu stess u kif anke rrapporta dan l-istazzjon fil-ġimgħa tal-maratona ġbir ta' fondi, l-istazzjon 1 ukoll kien enfasizza li Bernard Grech ir-reżenja tiegħu hija imminenti, hija viċin ħafna. Dakinhar Bernard Grech u t-tim tiegħu qalulna li kienet fake news. Ftit jiem wara Bernard Grech stess irreżenja, ġifieri naturalment ma kienet fake news xejn. Ħanħalli fidejn il-klipp li għandna wkoll għaliex aħna kif nagħmlu dejjem ma rridx illi nagħtu spjegazzjoni aħna biss iżda nixtieq li nuża il-fatti, il-filmati. Filmat qasir mill-messaġġ li għadda il-kap nazzjonalista Bernard Grech meta tefa' ir-reżenja tiegħu, meta ħabbar ir-reżenja tiegħu. U wkoll għaċ-ċena, forsi mhux daqshekk direttament kif ġralu Adrian Delija, manka indirettament jekk tisimgħu x'qal Bernard Grech tirrealizzaw tifhmu intom ukoll li aċċenna għal fazzjonijiet il-firda u l-ġiet u l-kajos li għadu jeżisti salhom il-ġurnata fih dan il-Partit Nazzjonalista. Insegwu. Tħalt kif jaf kulħadd f'mument xejn feliċi. Sibt partit illi kellu ħafna ġrieħi, ġlied intern u li kien għadu ħireġ minn telfiet elettorali kbar. Veru li forsi il-manuvri li esperjenza l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ma kienux daqshekk bil-qawwa kif rajna f'Bernard Grech, rajna ir-reżenja tiegħu m'għaddiex mill-kalvarju, mill-martirju li għadda Adrian Delija stess, niftakru bil-Bun Heroes li marru għand il-President tar-Repubblika sabiex ikun jista' jitqaċċat minn kap tal-Oppożizzjoni, bil-President jikkonfermah bħala kap tal-Oppożizzjoni iżda mbagħad wara id-disgwit li kellu ħass Adrian Delija stess ukoll li kellu jiġi sfiduċjatu infatti wkoll spiċċa mill-kariga tiegħu is-suċċessur tiegħu mbagħad kien Bernard Grech. Bħalissa ħafna diskussjonijiet fuq il-mezzi soċjali kulħadd qiegħed jikkomunika ta' min ser ikun jew inkella min ser ikun qiegħed jokkupa din il-kariga. Naturalment referenza qiegħda ssir ukoll għal Adrian Delija, ma ninsewx li Adrian Delija xtaq li jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista, kien biss minħabba li tqaċċat mill-sħabu stess, mill-grupp parlamentari tiegħu stess li ma baqax imexxi l-Partit Nazzjonalista. U lura Adrian Delija mill-ġdid qiegħed jissemma, però il-kajos u l-konfużjoni ma jispiċċax hekk. Kif sejna naraw ukoll fuq Politico, ġurnal internazzjonali tkellem dwar il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li ċertament ukoll qiegħda tissemma. Biss f'Politico Roberta Metsola għamlet ċara li baqala ħafna x'isservi hawnhekk fl-elezzjonijiet fil-Parlament Ewropew. Iżjed minni hekk ukoll issir referenza għal pjan
pjan fejn Roberta Metsola tkun tista' tokkupa l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista iżda tibqa' tokkupa wkoll l-istess kariga ġewwa l-istituzzjonijiet Ewropej bħala President tal-Parlament Ewropew. Fil-waqt li Adrian Delija jkun kap tal-Oppożizzjoni jidher li qegħdin jaraw jekk jiftehmux fuq dan it-tip ta' pjan, ġifieri li konna l-kap tkun Roberta Metsola, l-kap tal-Oppożizzjoni jkun Adrian Delija. Tajb wieħed jirrimarka li Roberta Metsola biex tkun kap tal-Oppożizzjoni naturalment xi ħadd irid iċedi s-siġġu ġewwa l-Parlament. Ryan Kalluż diġà għamela ċara li lest li jċedi s-siġġu jekk tinżel Roberta Metsola, però il-kap nazzjonalista ikun tista' tgħid mifrud f'żewġ irwoli. Ġifieri jkollok il-kap tal-Oppożizzjoni bil-Kostituzzjoni li jrid isservi bħala il-kap tal-Oppożizzjoni u naturalment jifforma parti mill-Oppożizzjoni ġewwa l-Parlament, però il-kap tkun Roberta Metsola. Wieħed naturalment qiegħed jistenna u jara iżjed kif se tiżvolġi din kollha. Iżjed milli hekk però rrid nagħmel referenza wkoll għal kif qiegħda tintlaqa l-aħbar li forsi jikkontesta mill-ġdid Adrian Delija li ma ninsewx x'ostakli kien sab meta kien hu kap tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk nagħmel referenza għal oħt Defni Caruana Galizja, Corinne, li permezz tal-midja soċjali fuq Facebook istess ukoll kitbet li jekk qiegħed jissemma li jrid ikun hemm kap tal-Partit Nazzjonalista ġdid, kap tal-Oppożizzjoni li naturalment irid joffri kif ikun gvern alternattiv, Adrian Delija żgur li mhuwiex persuna idonju. Nistgħu insegwu wkoll permezz tal-filmat, permezz tal-klipp, permezz tal-viżwali li qegħdin taraw intom stess fuq it-televiżjoni tagħkom, hemmhekk tistgħu issegwu dak li qalet Corinne stess fejn qiegħda tgħid illi jekk hemm bżonn kap nazzjonalista ġdid, kap tal-Oppożizzjoni ġdid żgur illi mhuwiex Adrian Delija għaliex mhuwiex idonju għal din il-kariga. Ċertament ġifieri jekk Adrian Delija qiegħed jitħajjar u sħabu diġà biċ-ċar ser ikun qiegħed isib l-ostakli mill-establishment. Naturalment għadna fil-bidu ta' dan il-proċess kollu, aħna kif nagħmlu dejjem ukoll inħeġġixkom sabiex tibqgħu issegwu l-Istazzjon 1. Kien l-Istazzjon 1 ukoll li tkellem fid-dettall u anke ħabbar reżenja ta' Bernard Grek u iżjed minn hekk anke b'diversi diskussjonijiet dwar din l-aħbar u żammkom aġġornati kontinwament b'dak li qiegħed għaddej bħalissa fih dan il-Partit Nazzjonalista. Rridu nistennew naraw żgur mhux forsi li bħalissa l-Partit Nazzjonalista huwa maħkum minn diversi fazzjonijiet, kajos, konfużjoni, speċjalment jekk jingħata il-ħajja dan il-pjan li qiegħed jissemma li l-Partit Nazzjonalista jispiċċa b'żewġ kapijiet. Naturalment iridu nistennew u naraw. Sinjuri, bħal dejjem m'għandix iżjed xi nżid, però nirringrazzjakom talli fi ftit ħin li tqattaw magħna hawnhekk fuq qribna nżommukom aġġornati u grati immens ukoll tal-messaġġi li tadulna fuq il-paġna ta' Facebook. Jekk tliftu xi programm jew ieħor infakkarkom fuq l-istess paġna tistgħu issegwu dawn l-istess filmati. Għalissa, nsemmilkom.